Is-sena d-dieħla sesseħ ġustizzja mal-ħaddiema għal festi misruqin kif il-budget għall-2021 effettivament se jkun qed jimplementa l-wed elettorali b'mod sħiħ li l-btajjel pubbliċi li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa jiġu kumpensati b'żieda korrispondenti man-numru ta' ġranet leave li kull ħaddiem igawdi minnhom kull sena bil-liġi. Din il-weda elettorali kienet saret fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista tal-2017 u bdiet titwettaq minnu fih fl-2018 billi kull sena żdiedet b'tala pubblika minn dawk li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa u żdiedet mal-lif addizzjonali tal-ħaddiema. Baqal intażel dan il-metodu gradwali biex min ħaddem ma jitabbiex biżijiet żejda li ma jkunx jiflaħ għalihom. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li Gvern Nazzjonalista ta' Lorenz Gonzi fl-2005 kien seraq dawn il-ġranet tal-lif lil ħaddiema b'miżura rigressiva. Dawn il-tajjel pubbliċi bdew jingħataw lura minn Gvern Laburista fl-2018, li jfisser li bejn l-2005 u l-2017 bil-miżura antisoċjali li kien daħħal Gvern Nazzjonalista il-ħaddiema nsterqu b'aktar minn 50 ġurnata lif. Analiżi tal-Gazzetta turi li meta dan in-numru jiġi multiplikat man-numru ta' ħaddiema f'pajjiżna u l-paga li kienu jirċievu, jirriżulta li s-somma totali tilħaq u possibilment taqbes 300 miljun euro. Flus misruqa li bdew jingħataw lura lil ħaddiema minn Gvern Laburista fl-aħħar sentejn u li bil-budget li preżenta Roberta Bela x-xahar li għadda, il-ħaddiema nataw garanzija li l-btajjel pubbliċi kollha li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa jiżdiedu mal-ġranet tal-lif kull sena. B'dan il-mod mis-sena d-dieħla l-qudiem, il-Gvern se jgarantixxi li l-btajjel pubbliċi kollha li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa jiġu kumpensati bi ġranet addizzjonali tal-lif.